Il-bieraħ, Dr. Busuttil għamel appelli l-Avukat Ġenerali biex jippubblika id-dokumenti kollha relatati ma' Keach Kembri, dokumenti li l-om jinħbew għal aktar minn sena. Inti, se tagħmel l-istess appelli l-Avukat Ġenerali biex jippubblikhom dawn ir-rapporti? Għax dawn ir-rapporti hemm li Chief of Staff tiegħek Keach Kembri għamel reat ta' ħasil ta' flus. Se tagħmel l-istess appell? Nibdew minn fejn naqalet din l-istorja kollha. Din l-istorja kollha nqalet wara li ġimgħat ilu saret invenzjoni fil-konfront tiegħi u ta' Marti. Din l-invenzjoni jidher li mhux bil-fors dejjem qed jisegwija. Tibqa' tiddefendi lil Keach Kembri ħawieġbek ninkwetax illi jekk kemm il-darba il-maġistrat jsib li hemm biżejjed provi biex is-Sur Kembri jitqiegħed taħt kap ta' akkuża, is-Sur Kembri qed jirreżenja mill-kariga tiegħu qed permettili ħanwieġbek kollox. Żewġ follow-ups jekk ma importax, Dr. Muscat. Għalfejn qed tibqa' tiddefendi li qatt li ħadd tirrispondini għalfejn ma tix tirrispondini. Weġibtek. Le, għadu kif qal irrispondini. Żewġ mistoqsijiet, għalfejn qed tibqa' tiddefendi lil Keach Kembri ma rispondejtniex, Prim Ministru. Jekk ma importax qatt li ħadd tibqa' tirrispondini ma rispondejtniex. Prime Minister,